flimkien minn paġna 4. Paġna 6. O Alla ja eħlisni, Mulej Gloria lil Missir u lil-Liben u lill-Spiritu Santu.
Odu bil-qeda. Paġna 10. U jod għal-dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu alleluja. Flimkien. U jod għal-dejjem fuq it-tron ta' David Flimkien. Qumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla missier kollok imħabba l-bnedmin, inti bat li l-ibnek li fih issib il-għaxqa tiegħek biex jeħlisna mill-għadu l-qadim tagħna. Għatina nitolbuk li jkun in-nida nieżla minn għandek
li t-taffilaġġ tagħna għal ġustizzja u sliem. Bi Kristu Sidna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Salvatek i salta żminijiet kollha, mill-nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Flimkien, kull jum irrid imbirkek, u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Nisel il-nisel jisebbaħ ililek, u s-seta tiegħu ixarru. Il-qawwa tal-emejjen tiegħek tal-biża jxandru, u jinfu l-emejjen kbar tiegħek mitħabbet. Wajjebu ħalil il-mulej, idum biex jadabu kollu tima. Kull ma l-intirotlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Biex jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek, u ssebħu l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Gloria lill-Missir u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Saltnatek is-saltna żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Qumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla missier ta' tjieba bla tarf, il-ġnus kollha mxenqin għal ħnina tiegħek. Uri s-seta tiegħek magħna billi taħfrinna u tħenna lina, biex b'qalb safja mqanqlin mill-imħabba ta' Kristu ibnek, miegħu ngħixu ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna. Noqogħdu bil-qiegħda.
Fu ellipsa fu gemboando mectu, sultantas latenus ita sede, Lilul gloria useta aldeem tade. Alleluia, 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 alleluia. Flimkien. Alleluia, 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 Flimkien. Alleluia, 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 الأخر ضربة فلمكين. Alleluia, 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 alleluia. نقوموا بالوقفة. فوق اللبسة وفوق جنبه عنده مكتوب سلطان تسلاطن وسيتا سيدي Lirul gloria useta aldeem ta deem.
nitolbu. U Alla li bil-mewt u l-qawmin ta' ibnek il-waħdini, nedejt il-patt il-ġdid tiegħek magħna l-bnedmin. Għatina nitolbuk li nxandru mad-dinja kollha l-ġubiet tiegħek u li bħajjitna nħaffu twettiq tas-salvazzjoni għall-bnedmin kollha. Bi Kristu Sidna. Noqogħdu bil-qiegħda. Jeħtieġ li Kristu jisaltan sa ma jqiegħed li dewwa kollha taħt riġlejh l-aħħar għadu li jinqered il-mewt. Għaliex Alla qiegħed kollox taħtu, jidher ċar li barra dak li qiegħed li kollox taħtu. U meta kollox ikun imqiegħed taħtu imbagħad li ben stess jitqiegħed taħt dak li jkun qiegħed li kollox taħtu. Sabiex Alla ikun kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Irroddu. Itron tiegħek o Alla, għal dejjem ta' dejjem. Itron tiegħek o Alla, għal dejjem ta' dejjem. Ix-xettru tas-sewwa u x-xettru ta' saltna għal dejjem ta' dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Itron tiegħek o Alla, għal dejjem ta' dejjem. Qumu bil-wieqfa, sibu paġna 34. Il-mulej ma'kom. Għarim l-Evangelju skont San Ġwan. Gloria lilek, F'dak iż-żmien, Pilatu sejjaħ lil Ġesu u qallu: Inti s-Sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok, jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jien ludi. Kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk f'idejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb:
Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-assist tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ninatax f'idejn il-lut. Imma ta' bilħaq, saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu, mela int sultan. U Ġesu wieġeb, inti qiegħed tgħidu, jien sultan. Jien għalhekk twilit u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Il-kelma tal-mulej. Paġna 38. Ġesu jidher quddiem Pilatu fi stat ta' arrest, umiljat quddiem il-poter ċivili. X'għamilt? Jistaqsih Pilatu. Aħna nippreparaw għas-sena tal-Ġublew, sena li l-Papa jixtieqha tkun kif qalilna l-isfijiet fi 17 ta' Mejju li għadda meta ltaqajna miegħu fil-Vatikan. Xtaq li s-sena tal-Ġublew li se nibdew minn hawn ftit ġimgħa oħra tkun ħanikwota lil Papa bit-Taljan kif kellimna. Una grande festa di misericordia. Festa kbira ta' ħniena. U biex nifmu u niċċelebraw tassew il-Ġublew f'dan is-sens li ngħixuh bħala festa kbira ta' ħniena. Tajjeb li quddiem Ġesu dawn il-ġimgħat li ġejjin, dalwaqt nibdew l-avvent, nibdew sena ġdida flimkien. Imma anke fis-sena tal-Ġublew il-Ġesu nistaqsuh x'għamilt, x'għedt. Dak l-eżerċizzju li l-qaddisin dejjem kienu jpoġġu quddiem għajnejhom. Kieku Ġesu kien fis-sitwazzjoni li qiegħda fiha jien, x'kien jagħmel? X'kien jgħid? Kif kien iġib ruħu? Il-mistoqsija ta' Pilatu ma tkunx għalina allura mezz ta' interrogazzjoni ta' Ġesu, imma eżerċizzju ta' kif nimitawh. X'għamel Ġesu? U jiena naħseb kieku jkollna nisimgħu r-risposta tiegħu, Ġesu jgħid
jiena ħabbejt. Għax jiena li mħabba. Minnom Ġesu jitkellem fuq il-missjoni tiegħu. Propju f'dan id-dialogu ma' Pilatu. Jiena għalhekk ġejt biex nixed għall-verità. Jiena għalhekk ġejt fid-dinja. Minn hawn ftit ta' ġimgħat oħra niċċelebraw il-miġġja tiegħu fostna li bentalla magħmul bniedem. Għaliex ġie? Ġesu stess jagħti r-risposta. Għalfejn ġejt Ġesu? Jiena ġejt biex nixed għall-verità. Kelma oħra l-xut hija martri. Għax min irid jixed, irid ikun lest iħallas il-prezz tax-xhieda tiegħu. Ix-xhieda ta' Ġesu hi vera għax jirġa' mill-qalb tiegħu. Talmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. U għalhekk stedin oħra li nixtieq nagħmel lill-Knisja f'Malta. Aħna niċċelebraw din is-solennità ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Hija li napprezzaw ħafna t-tagħlim li tagħna l-Papa Franġisku lejn it-tmiem ta' Ottubru li għadda kważi xahar ilu fuq il-qalb ta' Ġesu. Fl-enċiklika sabiħa ħafna Dilexit Nos. Bħalissa qiegħda ssir it-traduzzjoni ta' dan id-dokument sabiħ bil-Malti, hija xewqa tiegħi li dan it-tagħlim sabiħ tal-Papa fuq il-qalb ta' Ġesu, qalb mimlija ħniena, modrija, ubidjenza lejn il-missier, umiltà, għaġġ għall-ġustizzja, verità, din il-qalb. Insiru nafuha u nsiru iżjed inħobbuha. X'għamilt Ġesu? Ir-risposta li jagħtina li Mallim fil-qalb tagħna hija risposta li tallimna kif għandna nġibu ruħna. Għaliex hu kull mallimna tagħna eżempju tiegħu. Ħobb il-ledewa tiegħek. Aħfer lil min naqsek. Ħobb jiena ma ġejtx biex inkun moqdi, imma biex naqdi. Una grande festa di misericordia. Ejjew l-ewwel nett lil Ġesu nitolbuh il-grazzja li nifhmu xi tfisser li tkun ħniena. Niftakru f'dak li għallimna meta għallimna nitolbu. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U fil-Vanġelu ta' Saluqa jgħid għax jekk intom ma taħfrux bil-qalb lil xulxin, lanqas missieri ma jkun jista' jaħfrilkom. Ejjew allura aħna nagħmlu din il-festa ta' miżerikordja ta' ħniena. Nimpenjaw ruħna biex il-pjagi tar-ruħ tagħna minħabba il-ħażen, minħabba l-inġustizzji li sofrejna, minħabba ħsara li nagħmlu xulxin, aħna ntaffuh bil-ħniena. Tgħidu li mal-ħniena tneħħi l-eżiġenzi tal-ġustizzja. Le. Għax Alla li hu ħanin huwa wkoll ġust. Il-mulej li hu qalbu ħelwa, qalbu tajba, qalbu umli, ġie jixed għall-verità. Jekk ikonna ħniena mingħajr ġustizzja, tkun ingann. U l-ġustizzja teżiġi li min seraq
irott lura. Min ikkalunja lil xi ħadd igiddeb lilu nnifsu. Min għamel ħsara jirranġa għaliex dik hija l-ġustizzja. Li inti jekk għamilt xi ħaġa li mhix sewwa, mhux biss tgħid aħfirli, skużani, imma trott lura. Għaliex inkella l-ħniena tkun ħniena ċip, irħisa. U iva immur inqer jagħtini azzjoni ġejra. Il-mulej huwa xhud tal-verità. U dik il-verità li se teħlisna, il-verità li tagħmel il-ħniena li nuru xulxin tkun ħniena ta' vera, li saffina, li tqawwina, li toħloq tessut soċjali san u mimli tama. Ejjew nitolbu l-mulej li aħna u nixxenqu għall-ħniena tiegħu ikonna l-umiltà naffaċċaw ir-realtà ta' nfusna, ir-realtà ta' bejnietna. Kullum ma nistgħux ma nitolbuhx biex aħna nkunu strumenti tal-paċi. Ftit ta' jiem oħra f'Malta se jiltaqgħu rappreżentanti tal-pajjiżi kollha tal-Ewropa ġeografika kulturali, mhux biss tal-Unjoni Ewropea. Dik li hija magħrufa bħala Organizzazzjoni għas-Sikurezza tal-kontinent Ewropew. Nitolbu biex din il-laqgħa ma tkunx biss okkażjoni fejn jittieħdu r-ritratti li tbissmu lil xulxin u jibqa' kollox kif kien. Nitolbu biex aħna nkunu strument ta' paċi bħalma konna fl-1998. Strument fejn il-ġnus jiltaqgħu biex jitkellmu b'onestà u biex jaħdmu għal paċi. Imma aħna nafu l-aħwa li l-paċi fid-dinja tintrebaħ fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Aħna llum qegħdin niċċelebraw is-Sultan tal-Paċi, il-Prinċep tas-Sliem. Nitolbuh li jżur il-qalb tagħna u jippreparana għal din il-festa kbira ta' ħniena ta' miżerikordja billi għallimna naħfru lil nfusna, naħfru lil xulxin u nitqgħu lill-Alla bħala dak li jaffrinna. Jalla isaltan fil-qlub tagħna bħala dak li għallimna l-verità għax għalhekk ġie. Is-saltna tiegħu mhijiex saltna ta' din id-dinja. Dak li wedna imur lil hemm il-ħajja ta' din id-dinja. Imma l-messaġġ tiegħu huwa rilevanti anke għal-ħajja tagħna. Min iħobb il-verità jisma' leħni jgħid. Jalla aħna li nixxenqu għas-sewwa nisemgħu leħen is-Sultan tagħna.
نقوموا بالوقفة. باجنا 42. Diligit Mattia col seta, fissema u flartiet il mode, alleluia. Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Magnificat, magnificat, anima mea, Dominum. Flimkien. Fachar il cobor talmodei, o l'Espiritu tiei ifrach falla salvatur tiei. Ashu shehet aynech u itchokon tal-addeati, Iva min is-saludim, kul niseli sejahli. Setani amel miei huej kvar, addi solis emtio, il-ħnina tiegħu tinfirex fużti, fuq dawk li jibsom flimkien. Adrio, xeret lil-dawk li huma mkabra f'qalbhom, nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla li ġkejkni. Mela b'kull ġid lil mienu bil-ġuħ u ronja batom il-barra b'xejn. Aħsib Izrael għaddej tiegħu, għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawiet lill-missirietna, b'risq Abraham u nislu għal-dejjem. Flimkien. Lil-Missier u lil-Liban u lill-Spiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien. Magnificat, magnificat. Magnificat.
خطبتي كل ساعة في السماء وفي الأرض يأتي المولى هللويا. U tjeżis miġbura l-koll madwar is-sultan tagħna, Sidna Ġesu Kristu, mlimtlew tama qawwija, misaltnatu itassew saltna għaż-żminijiet kollha, u l-tjubija tiegħu minn nisel għal nisel. Nitolbu ħjajna biex inkunu għodda siwa fidejh ħalli s-saltna tiegħu tinxteret sa truf tal-art. Al-Knisja. Lord Jesus, you took upon yourself the sweet yoke of love. Confirm in that same love your pilgrim church on earth, so that guided by the Pope, she may continue to be a sign of living and true hope for all who need reassurance of mind and of spirit. Al-Meshayat al-Jnus. Lord Jesus, upon the cross you showed us that true power lies in forgiveness and understanding. Soften the hearts of world leaders that they may promote policies built on good relationships between men and women for the common good. Al-Insara kollha. Lord Jesus, who as you were dying abandoned yourself into the hands of the Father, strengthen the belief of all the faithful, that they may live their faith in welcoming everyone. Give a home to the homeless and assist the migrant and help him to look to the future in peace and in hope. Għal dawk li jaħdmu għal paċi fid-dinja. Lord Jesus, on your cross you brought to fulfillment the will of the Father. Protect all who strive so that all human beings have the deserved dignity which comes from being created in your image and likeness. Assist us to respect the dignity of all persons, and so be generous with everyone according to their needs. Għal-morda kollha u għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Lord Jesus, on the cross you were concerned for the suffering of your Blessed Mother. Bless and heal the sick and give strength and fortitude to their families. Fill their carers with love so that with necessary attention and care they relieve their suffering and give them hope.
dawk li jinsabu bil-ġuħ u l-għaċċa l-ġustizzja. Lord Jesus, on the cross you interceded for those who crucified you, as they knew not what they were doing. Enlighten those persons who create injustices and social imbalance among peoples, that they may realize their errors. Fill with the fortitude of your Spirit all those who strive to bring love and respect to all human beings, and work so that all men and women might have what they need to live, according to the dignity you gave to all humans. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Sidna Ġesu Kristu mex-xejtana għaxħabna, għallimna nitolbu lill-Missier ma' qudin fl-Ispirtu Santu. Min qalbna nkantaw it-talba li għallimna l-mulej għas-salvazzjoni tagħna. Ismawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kull jum għatina l-lum, għafrilna dnubietna, għal ma naflu lil-minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġri, iżda ħbisna mid-dejn. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid tiġġedded kollox f'ibnek il-għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek għatina l-ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar ta' dnub, jaqdu lill-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ave Regina Celorum, Ave Domina Angelorum, salve radix, salve porta, ex quo mundo lux est orta, gaude Virgo gloriosa, super omnes preciosa, valde o valde decora, et pro nobis Christu exora. Noqogħdu għal kubtejna. Paġna 56.